Il-Gvern Malti se jagħmel eċċezzjoni għaċ-ċittadini Ukreni li qed jaħarbu mill-gwerra u jiġu Malta jfittxu l-ażil fejn jitlu r-restrizzjonijiet tal-ivvjaġġar f'pajjiżna brabta mal-pandemija ħlief għal perjodu ta' kwarantina. Id-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fearn spjega li r-restrizzjonijiet preżenti mhux se japplikaw għaċ-ċittadini Ukreni li jixtiequ jsibu kenn f'pajjiżna minkejja li l-Ukrajna tinsab fil-lista l-ħamra skura ta' pajjiżi għal Malta. Persuni minn dark red jistgħu jiġu biss ġewwa pajjiżna jekk ikunu residenti Malta jew jekk ikollhom work permit il-permess tax-xogħol ġewwa pajjiżna. Fil-każ tal-Ukrajina ħankunu qegħdin nagħmlu eċċezzjoni, ġifieri apparti dawn iż-żewġ kriterji, ħankunu qegħdin naċċettaw il-persuni Ukrajini li għandhom xi qraba ġewwa pajjiżna, kif ukoll dawk il-ċittadini Ukrajini kollha illi jkunu qegħdin ifittxu għażil ħajkollhom il-possibilità li il-restrizzjonijiet tal-COVID għall-ivvjaġġar lejn Malta fil-każ tagħhom ħajkunu sospiżi. F'turija ta' solidarjetà mal-poplu Ukren, l-Isptar tal-Onkoloġija Serent Nimamo se jilqgħu wkoll pazjenti Ukreni li jkollhom bżonn kura għall-kanċer. Serent Nimamo li s-saħħa fama wkoll anke fl-Ewropa rridu ngħidu li huwa Isptar tal-Onkoloġija tal-aqwa kwalità ħankunu nistgħu nilqgħu numru ta' pazjenti illi minħabba l-gwerra ma jistax ikomplu bit-trattament tagħhom tal-kanser ġewwa l-Ukrajina. Chris Fearn qal ukoll li l-Gvern Malti jinsab fil-proċess li jibgħat għajnuna umanitarja lejn l-Ukrajina fosthom mediċini u apparat mediku ieħor.